Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tenna li l-Gvern permezz tal-Ministeru tal-Ġustizzja qed jevalwa kull mezz biex fejn huwa possibbli l-ġustizzja tinstema u l-proċess ġudizzjarju jseħħ f'Malta. U għal dan fid-dawn tal-każ ta' Daniel Ġomeli li aċċetta li jkun estradit lejn l-Istati Uniti biex jiffaċċja numru ta' akkużi fosthom dwar bejgħ ta' malware illegali. Intervistat fuq One Radio, il-Prim Ministru mexxej Laburista qal li l-Gvern qed jikkunsidra li ġala darba persuna taċċetta li tkun estradita volontarjament jinħoloq mekkaniżmu li permezz tiegħu hija tkun tista' fi żmien stipulat tirtira minn din id-deċiżjoni. Dr. Abela appella lill-Oppożizzjoni biex fuq dan il-każ televa ruħha mill-partiġjaniżmu. Dwar il-każ ta' Nicolette Girxi, il-Prim Ministru esprima soba u tal-kondoljanzi lill-familja filwaqt li elenka l-ħidma tal-Gvern fil-qasam tal-vjolenza domestika. Huwa fakkar li l-Gvern introduċa l-kunċett tal-femiċidju għall-ewwel darba u wessa t-tifsira ta' vjolenza domestika filwaqt li fil-qrati jissem assenjati żewġ ġudikanti minn flok wieħed speċifikament fuq każi ta' vjolenza domestika. Dan qal li qed iwassal biex is-seduti żdiedu it-triplu u allura l-lista ta' stennija qed tonqos. Fakkar ukoll il-Gvern fetaħ ċentru għal vittmi ta' vjolenza domestika f'Santa Luċija filwaqt li għaddejjin pjani biex jinfetaħ ieħor fiċ-ċentru tal-pajjiż. Il-Prim Ministru mexxej Laburista għamel aċċenn partikolari fuq il-bżonn taż-żamma tal-ordni fl-intervent tiegħu u qal li fl-aħħar jiem il-Gvern intensifika l-ħidma fuq l-indafa u għalhekk qed jinvesti fl-aqwa teknoloġija sabiex id-diviżjoni tat-tindif pubbliku tkopri dejjem aktar toroq u pjazzezz. Irrefera wkoll għal kwistjoni tal-imwejjed u siġġijiet sabiex fil-waqt li n-negozju jopera id-drittijiet tal-poplu jkunu rispettati. Huwa kompla jgħid li l-Gvern qed jaħdem fuq kampanji ta' għarfien u edukazzjoni iżda ammetta li dawn mhumiex biżżejjed u għalhekk wieħed li l-Gvern se jkompli jinvesti fl-infurzar. F'dan ir-rigward huwa faħħar il-ħidma tal-Korp tal-Pulizija li waslet biex tkisser ċirku ta' traffikar u prostituzzjoni. Dwar l-elezzjonijiet li se jsiru għal uħud mill-ogħla karigi fil-Partit Laburista, il-mexxej Laburista qal li dawn se jsiru fl-ambitu ta' Gvern li jrid jaħdem b'aktar qawwa u umiltà.